Il-kunċert ta' Robbie Williams offra serata indimentikabli għal kull min attenda, iżda aktar u aktar għal Daniel Manjon u Priscilla Dimek li huma ammiraturi kbar ta' Williams. Dan għaliex Williams li huma magħruf għal mod kif jinteraġġixxi mal-udjenza għamel liż-żewġ ammiraturi l-istilel tas-serata. Iċ-ċelebrità mhux biss kellimhom uċċajta magħhom, iżda saħansitra iddedika kanzunetti għalihom fosthom għat-tarbija ta' Manjon, Julia, li għandha biss 3 xhur. Il-kantant iddedika Love My Life lit-tarbija ċkejkna u saħansitra sejjaħ lilu nnifsu bħala Uncle Robbie. Hello Julia, my name is Uncle Robbie and you are 3 months old right now and you are safely tucked up in bed at home and your daddy, Daniel, is at my show and he's become a very big part of this evening's entertainment. Minkejja li l-adrenalina għadha tirrenja qalb iż-żewġ persuni li għadhom s'issa ma jistgħux jemmnu dak li ġara, One News tkellem magħhom permezz ta' kollegament telefoniku. Is-sentiment fosthom kien wieħed ta' gratitudni. Dawn l-istess nies li kellhom il-kartelluni ta' Williams mal-ħitan tagħhom u l-lirika ta' kull diska f'moħħhom isseraw xejra oħra tal-artist. Għalunna li saru jħobbu iżjed minn qatt qabel għal mod kif imur ma' dawk li jammirawh minkejja li ilhom isegwuh minn meta kien parti mill-band Take That. Fil-fatt Manjon qal li jixtieq li bintu tkun tista' tara lil dan l-artist. Żied jgħid li minn dejjem kien xtaq imur jarah barra minn xtutna, iżda ċ-ċirkostanzi qatt ma permettew. Il-fatt li Robbie Williams iddedika kanzunetta lit-tifla tiegħi kienet xi ħaġa emozjonanti ħafna l-aħħar. Ili nsegwih meta kelli 12-13 sena. U darba kienet tatni video ta' kunċert tiegħu ħabba tiegħi u kien impressjonani l-mod kif kapaċi jinteraġixxi man-nies, il-mużika tiegħu kienet tal-widna, sabiħa, u minn dak iż-żmien bqajt insegwih. Kien hemm mument emozjonanti anke l-fatt li s-song li ddedika għaliha fiha meaning sabiħ ħafna. Nittama wkoll li fil-futur qarib għaliex le jerġa' jiġi kemm Robbie Williams u anke artisti stabbiliti kbar tal-kalibru ta' Robbie Williams ġewwa pajjiżna. Jażel lilek li t-tifla kont għaddi kemm ngħidilha kemm nixtieq Marja d-Dimeħdejja u kondilek huwa nnum. Hija xi ħaġa li kull fan nixtieq. 27 years kelli l-kamra tiegħi kollha posters. Meta kien żbil Take That, bqajt followjah, huwa showman, jagħtu koncerts enormi. Ħolma saret realtà qatt ma stennejta, imma mhux li nkun nofs ix-show. Minni għad laqas irid nemmen, dak it-tipu anke tan-nieqa tiegħu tant kienet ġenwina u ġuġi id-nejja għalli I love you. Biex nafu, xi tinħobbu aktar u jaf jagħti pjaċir lill-fans. Ix-xewqa tagħhom hija waħda li Williams magħruf mal-erba' tibnadi tad-dinja bħala showman jerġa' jagħti spettaklu f'pajjiżna. Fost id-diski mir-repertorju tiegħu li daq huwa fetaħ Let Me Entertain You u għalaq bid-diska Angels. Dawk preżenti kellhom iċ-ċans ukoll jisimgħu il-kanzunetti She's the One, Love My Life, Candy, Feel u Rock DJ. Wara din is-serata li għaliha attendew mal-20,000 persuna minn kull età u ġenerazzjoni permezz ta' post fuq Facebook, Williams qal li f'Malta huwa esperjenza wieħed mill-aktar kunċerti għal-qalbu u għatem jirringrazzja lil poplu Malti tal-li laqgħu b'tant entużjażmu anke kif din kienet l-ewwel darba li żar pajjiżna. Waqt il-kunċert Williams mhux biss faħħar lil pajjiżna, iżda saħansitra olla l-flok u biss l-arma tat-tim nazzjonali tal-futbol f'pajjiżna. Dan il-kunċert sar bħala parti mit-tur li qed jagħmel bl-isem ta' XXV biex jiċċelebra 25 sena ta' suċċessi fil-karriera solista tiegħu. Fuq il-palk armat huwa kanta kanzunetti mir-repertorju b'saħħtu li għandu bi spettaklu animat anke bi grupp ta' żeffina u live band.